L-għoli tal-ħajja tibqa' pjaga fis-soċjetà illi sa issa għadha dejjem qed tikber. Kif issa l-kumpanija Express Trailers se tħabbar illi l-prodotti li timporta se jkunu qed jaraw żieda sostanzjali fil-prezz tagħhom. Waħda mill-akbar kumpaniji tal-loġistika Maltija ħabbret illi minħabba l-inflazzjoni u ż-żieda fit-taxxa ambjentali tal-importazzjoni skont l-emissjonijiet se tkun qed tiġi sforzata biex iżżid il-prezzijiet tal-prodotti li timporta f'pajjiżna mill-ewwel ġurnata tas-sena tal-2024. Dan żvelaw it-Times of Malta kif il-kap eżekuttiv ta' Express Trailers tkellem mal-istess ġurnal fejn qal li fattur ieħor li se jkun qed jaffettwa din iż-żieda hija l-fatt li l-kola se tkun qed tiġi intaxxata mill-gvern ta' Roberta Bela dar minkejja l-appelli kontinwi tal-Partit Nazzjonalista sabiex b'mod immedjat qabel hawn sħabu jifqu jintaxxaw l-għajnuna tal-għoli tal-ħajja bilan li jtaffu ftit mill-pis fuq il-familji Maltin u Għawċin. Dan kollu wara li tħabbar li din is-sena il-bastimenti kollha li għandhom ċertu kapaċità tal-merkanzija se jkollhom iħallsu taxxa ta' kumpens ta' 40% tal-emissjonijiet karbonju li jħallu fil-portijiet Ewropej illi jitla għal 100% sas-sena tal-2027. Il-kap eżekuttiv ta' Express Trailers spjega li dan qed jiġri minħabba li Malta tiddependi totalment fuq importazzjonijiet bil-baħar kif stqar li din id-direttiva għandha tkun priorità nazzjonali fid-dawl tal-fatt li hija kwistjoni serja ekonomika li se tkun qed taffettwa l-bżonnijiet ta' kuljum tal-poplu Malti u Għawċi. Fid-dawl ta' dan il-fatt il-Partit Nazzjonalista u diversi esperti sejħu għal-intervent immedjat mill-Gvern tal-Labor, intervent li sa issa għadu ma sarx u li se jsarraf żieda fit-toqol finanzjarju fuq il-klassi medja tas-soċjetà u intant żieda fil-pjaga soċjali tal-għoli tal-ħajja, sforzi tkaxkir tas-saqajn ta' Abela u l-kabinet tiegħu.